Hija ċara l-qasma bejn ta' Miriam Dalli u ta' Zrinzo Azzopardi b'tal-ewwel timbutta lill-kandidat Steve Lul li mbuttat ukoll minn ta' Kastilja. Imbagħad hemm is-Sindku tal-Gudja Marja Saravella Gaffan li tefet ħarsita fuq ambizzjonijiet akbar l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. U diġà qed tħoss illi hemm min irid jagħmel l-bsaten fir-roti sansitra qabel ma tibda t-telliqa. Vella Gaffajja tal-fazzjoni ta' Zrinzo Azzopardi missiera Paolo Vella u Chief of Staff fil-Ministeru ta' Stefan Zrinzo Azzopardi u s-sorsi ikkonfermaw li tiġi mbuttata minn dan il-Ministru iżda l-intenzjonijiet minn ta' Kastilja huma differenti. Eżempju ċar li konferma dan kollu huwa l-inaugurazzjoni mill-ġdid ta' ġnien iż-żgħażagħ fil-Gudja. Oriġinarjament dan il-ġnien kien rinnovat fl-2018 mill-Kunsill Lokali tal-Gudja. Issa, wara li reġa' saru xi xogħlijiet fuqu, inqalet il-plakka oriġinali u minflok tpoġġiet plakka oħra l-inaugurazzjoni saret mill-Ministru Miriam Dalli u l-kandidat favorit tagħha Steve Lul. Naturalment min jafsow l-affarijiet jargumenta li dawn huma biss miljuni ta' euro biex direttament jgħinu lil Steve Lul jagħmilha għall Parlament Ewropew fl-elezzjoni tas-sena d-dieħla. Bil-kollegi kandidati l-oħra tal-Partit Laburista huma infurjati għal dawn l-inġustizzji interni moħmija f'Kastilja. U kollox jindika li s-Sindku tal-Gudja Marja Saravella Gafa ħadet għalija bil-kbir għal-fatt illi lanqas biss kienet mistiedna ċ-ċerimonja tal-inaugurazzjoni mill-ġdid ta' ġnien iż-żgħażagħ. Is-sorsi tagħna qed jgħidulna illi il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qed iħossa sew l-attitudni fil-konfront tiegħu għaliex fil-waqt li Miriam Dalli qed tkun imbuttata u qed tidher illi qed taħdem għat-tisjieħ tal-ambjent u hija tiġor il-mażra tal-awtorità tal-ippjanar illi spissi fiċ-ċentru ta' ħafna kritika dwar kif l-ambjent f'pajjiżna qed ikompli jkun irrovinat u mħarbat.